Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kien lest ikun vendikattiv meta fil-kawża talab lill-Avukat tal-Istat ifittex lilu personalment lill-eks deputat Prim Ministru Chris Fearn u lill-uffiċjali taċ-ċivil biex il-miljuni li ngħat li nsterqu mill-konċessjonarji jittieħdu mill-assi personali tagħhom u tal-familji tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġa ta' Kastilja wara loti tas-sentenza li fiha l-qorti ma laqgħetx it-talbiet tal-Oppożizzjoni, Dr. Abela fisser il-kawża tal-Oppożizzjoni bħala attakk viljak bilan li jbeżża lill-Gvern u lill-ħaddiema taċ-ċivil milli jkomplu jagħmlu xogħolhom b'serenità. Għali Dr. Grech rrid inissel fihom il-biża' li anke meta jaġixxu skont dak li huwa sewwa lest li jfittxhom personalment. Għalli waqt li fil-medja jgħid li jrid jipproteġihom fil-qrati jattakka lilhom u lill-familji tagħhom. Sostna li bil-kawża tiegħu il-kap nazzjonalista rrid jaqleb ta' taħt fuq il-funzjonijiet tal-Avukat tal-Istat billi ġiel l-qorti tordnali u jieħu passi kontra bosta uffiċjali tal-Gvern. Għalli biex jagħmel dan ħalef fals meta attribwixxa reati kriminali kontrih u d-deputat Prim Ministru meta f'ebda sentenza li ngħatat mill-qrati dwar il-konċessjoni ma kien hemm implikazzjonijiet kriminali kontrihom it-tnejn kif qal li ħallef il-kap tal-Oppożizzjoni. Saħaq li minn naqas irid iwieġeb iżda fisser li l-kawża bħala vendikazzjoni politika tattiċi ta' teddid u tbeżżieħ. Dwar il-kwistjoni tal-isptarijiet, il-Prim Ministru sostna li l-Gvern aġixxa mill-ewwel meta fost oħrajn maloti tas-sentenza il-Gvern ħa fideh l-isptarijiet. Qabbadna l-aqwa ditti ta' avukati biex niżguraw li dak kollu li huwa dovut mill-konċessjoni enfitewtika u l-ħal tagħha jiġifieri terminazzjoni tagħha, dak kollu li jista' jirriżulta li huwa dovut lejn naħa tal-Gvern Malti. Naturalment Stewart ukoll qed jagħmlu il-pretenzjonijiet tagħhom illi qed nirribattuhom bis-saħħa dak kollu li huwa dovut qed nagħmlu dak kollu li huwa possibbli biex jiġi rkuprat. Ma dan inżid ukoll il-mod kif aħna dejjem aġixxejna fir-rigward ta' Stewart, jiġifieri mill-2020 il-qudiem fejn kellhom arretrati ta' taxxa dovuti fittixnihom, ħaduna l-qorti, irbaħnilhom. Dr. Abela qal li minflok mal-Oppożizzjoni qed tikkollabora mal-Gvern f'dan l-arbitraġġ qed taġixxi qisu ma jeżistix għax qal li l-għan tagħha mhux li tfittex ġustizzja iżda li tagħmel kapital politiku. Il-Prim Ministru akkuża wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni li minkejja li tkaża bil-kampanja ta' Stejjer Folos kontra Chris Fearn baqa' jattakkah fil-qrati u jfittxu personalment għad-danni. Qal li fl-istess waqt l-Oppożizzjoni attakkatu li qed ikun kompliċi ma' dawk li provaw jeliminawh. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li l-kawża intilfet mill-kap tal-Oppożizzjoni u fis-sentenza qal li joħroġ ċar li l-kap tal-Oppożizzjoni prova jikkomprometti lill-qorti. Madankollu qal li dan l-attentat fallilu.